Minn filgħodu kmieni sa tard filgħaxija. L-impenji tal-President tar-Repubblika ma jħallux lok għal passatempi, inkluż dawk li huma tant tal-qalb Miriam Spiteri de Bono. One News segwa lill-President tar-Repubblika waqt ġurnata tipika tagħha fejn stajna nammiraw l-enerġija u d-determinazzjoni biex tlaħħaq ma' kollox u tipprova tasal fil-ħin għal kull appuntament. Il-President qaltilna li jitqum pjuttost kmieni u l-ewwel ħaġa li tagħmel ili taqra l-gazzetti kif jaslu għandha fis-sitta ta' filgħodu. Wara tinżel l-uffiċċju fejn mill-ewwel tibda bil-laqgħat kemm dawk fl-uffiċċju stess kif ukoll barra. Stqarret magħna li ġeneralment tirritorna lura l-palazz xi 8:30 ta' filgħaxija u minkejja li f'ċertu ġranet jirnexxilha tieqaf f'xi 6:30 xorta jkun baqa' l-fatt li trid tipprepara għal ġurnata segwenti. Minkejja ġurnata b'diversi attivitajiet relatati mal-istrina u ġbir ta' fondi għal Malta Community Chest Fund, Spiteri de Bono tagħmel ċert li tkellem lil kulħadd u fis-swieq tal-miliet waqfet f'diversi bankarelli li kienu qed jesebixxu il-prodotti. Bejn attività oħra staqsejnija jekk ikollix ċans tirrilassa xi ftit fejn kienet pronta qaltilna li żgur li le. Iżda li kieku kellha ċans kienet tagħmel dan permezz tal-ħjata. Kieku kelli ċans anke nħobb, ifhimni, anke nħobb nilab blabra tal-ħjata, mhux bil-magna, blabra. Ma m'għandix ċans. Għax għandi biżejjed jimli l-ħin. Fil-waqt li qaltilna li l-jum tal-miliet mistenni jkun pjuttost kwiet għaliha biex tqattaw mal-familja, xorta se jkollha 700 sena biex jisbaħ l-għada meta tittella l-istrina. Jum il-miliet ovvjament nintaqa' mat-tfal u nipprepara għall-għada. Pittost kwieta ma jibqa' fi żgur li jkolli 700 sena biex jisbaħ l-għada. Fost id-divers impenji waqfa fl-istazzjon 1 fejn għamlet intervent waqt il-programm bil-fatti. L-aħħar ħaġa li qasmet magħna fit-tmiem ta' ġurnata ppakkjata l-President Spiteri de Bono kienet li tawgura li l-poplu nhar l-istrina jkun ġerus biżżejjed biex daw kollha li jirrikorru għall-għajnuna tkun tista' tingħatalhom. Kif ukoll uriet l-apprezzament tagħha għal daw kollha li għenu f'din il-kawża, inkluż l-istazzjon 1. L-aspirazzjoni tiegħi hija illi l-poplu jkun ġeneruż ħafna, ħalli kull min iħoss il-bżonn li kollu ħabbat il-bib tal-Community Chest Fund isib l-għajnuna li kollu bżonn. L-aħjar mod possibbli.